Il-wedid tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-kontijiet tad-dawl huma bbażati fuq il-proġett tal-pipeline bejn Malta u Sqallija. Proġett li għalkemm jissemma fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista ma jingħataw l-ebda dettalji dwaru ħlief li suppost għandu jsir b'finanzjament mill-Unjoni Ewropea u l-mira hija li jkun lest sal-2018. Kelliema differenti tal-Partit Nazzjonalista matul il-kampanja elettorali ma kinux f'pożizzjoni li jgħidu kemm se jiġi jiswa dan il-proġett. Huwa kkalkulat li l-ispiża tal-pipeline tal-gass u t-terminal tal-gass tlaħħaq is-700 miljun euro. Lejn nofs ix-xahar li għadda l-Prim Ministru kien qal li l-Unjoni Ewropea allokat ftit iktar minn 60 miljun euro mill-budget tagħha għal bejn l-2014 u l-2020 biex imorru għal proġett tal-pipeline. Madana kollu tweġiba mogħtija fil-Parlament Ewropew fl-aħħar sigħat mill-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-qasam tal-Enerġija Günther Oettinger titfa' dawl ġdid fuq dan il-proġett. Il-Kummissarju Oettinger intalab jagħti dettalji dwar il-proġett tal-pipeline għal mistoqsija li saritlu mill-Ewroparlamentari Patrizia Toia. Fit-tweġiba tiegħu l-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-qasam tal-Enerġija waqt li jirrimarka illi dan il-proġett għadu ma bedix qal li sa issa l-Unjoni Ewropea għadha ma allokax fondi għal proġett tal-pipeline bejn Malta u Sqallija. Il-Kummissarju Ewropew kompla jgħid li l-Unjoni Ewropea għadha qed tikkunsidra li tagħti xi fondi biex isiru żewġ studji dwar dan il-pipeline. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi konferma li b-gvern ieħor immexxi minnu sakemm jitlesta l-proġett tal-pipeline, il-Power Station ta' Dellimara ser tibqa' taħdem bil-heavy fuel oil l-iktar żejt li jniġġes.